Fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela, il-vapur Nikolaus edha l-ħtiġijiet tal-poplu, iżda xorta hemm bżonn li n-nies ikunu moqdija bl-aqwa mod. Dan wara li ħalla dan il-vapur għal 5 snin sħaħ jopera bejn iż-żewġ gżejjer, vapur li qed jiswa lil pajjiżna 14,000 euro kuljum. Waqt il-programm Popolin fuq TVM, Robert Abela kien mistoqsi dwar il-ħtieġa ta' vapuri ġodda u l-fatt li l-Awċin ilhom snin diżappuntati b'dan is-servizz. Babela jgħid biss li se jkun hemm riforma. Tal-flotta tal-bastimenti ta' Malta ħatinvestu vapuri ġodda għax isu dan sentiment tal-Awċin li kuntenti li żdiet raba vapur, imma dal-inbereg vapur li hemm bħalissa Nikolaus qed idejjaqhom mis-servizz li qed joffri. Se jkun hemm riforma. Se jkun hemm riforma, nifhem li Nikolaus kien bastiment stopgap tgħidli milu. Ngħid illi edha l-ħtiġijiet imma nixtieq li l-Awċin ikunu u l-Maltin ukoll ikunu moqdija bl-aqwa mod possibbli. Temi oħra li qamu waqt il-programm kienu l-kontroversja li qamet fl-aħħar xhur dwar id-diviża kif ukoll il-proġett ta' trakka ta' ħalfar bil-preżentatur jirrimarka li ż-żona tħallit f'telqa. Il-Prim Ministru kien preżenti għal dan il-programm waħdu b'domandi mill-udjenza. Fil-fatt aktar tard Bernard Gregg stess qal li verament xtaq li jkunu flimkien f'dibattitu. Iżda minkejja li dan ma seħħx, xorta kien preżenti fuq TVM biex iwieġeb għad-domandi kollha li sarulu mill-udjenza preżenti fl-istudju.